B'investiment ta' 9 miljun euro u nofs se jinbena l-ewwel mużew kontemporanju f'pajjiżna bid-dera artistika tiegħu tintwera l-ewwel darba f'konferenza tal-aħbarijiet fil-ġnien ta' San Miżun fil-Furjana. Dan ser ikun l-ewwel spazju nazzjonali ddedikat kollu kemmu għall-arti kontemporanja bilan li jagħti spinta lis-settur kulturali Malti u jservi ta' pjattaforma għal wiriet ta' arti u kultura viżwali kontemporanja tal-ogħla livell permezz ta' esebizzjonijiet, installazzjonijiet u kif ukoll firxa ta' attivitajiet kulturali u edukattivi. Francis Sultana, l-Ambaxxatur Malti għall-Kultura, qal li dan il-proġett hemm mistennijiet lesta sal-2021 u se jagħti opportunità lill-artisti lokali sabiex jimirħu fid-dinja kulturali internazzjonali. Li f'dan il-post we will bring together international artists minn barra, also with local artists together, and making a new place for people to come. It's about a place for the community, for people to learn, to encourage growth. U basikament ħaġa importanti fil-kultura tagħna ta' Malta. Il-mużew qed jinbena fil-fortifikazzjonijiet abbandonati ta' madwar il-Furjana, eżattament fiż-żona magħrufa bħala l-Ospizio. Iċ-chairperson tal-Mikas Phyllis Muscat qalet li f'dawn l-aħħar ġimgħat sar restawr estensiv bil-proġett jidħol fit-tielet fażi tiegħu meta bdew jiġu installati galleriji minn kumpanija f'Firenze. Il-perit Norbert Gatt mid-Direttorat tar-Restawr tkellem dwar il-benefiċċji ta' dan il-proġett. Ovvjament il-binja hija waħda moderna, hija waħda li tikkombaċa mal-fortifikazzjonijiet fis-sens ta' l-antik mal-modern qed jiġu flimkien biex jipprovdu spazju ġdid għall-arti kontemporanja. Barra minn hekk il-ġonna tal-madwar kollha se jkunu wkoll għall-ewwel darba miftuħin għall-pubbliku. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dan il-proġett se jkollu sem ewlieni fl-iżvilupp kulturali Malti u għalhekk ittieħdet l-opportunità sabiex jitnieda fis-sena li l-Belt Valletta inkurunata bħala l-Belt Kapitali Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Deo De Battista qal li l-ispazji miftuħa fiż-żona li qabel kienu jiddevenduna mill-għadu issa se jservu sabiex il-Maltin ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tal-kultura u fis-swar b'mod aktar faċli u aħjar.